Bernard Grech għamel kważi 5 snin bħala kap nazzjonalista wara li ġielet fost it-tesserati nazzjonalisti fit-3 Ottubru tal-2020. Dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista taħt Adrian Delija f'nofs pandemija globali kien mifni fi ġlied intern b'numru ta' deputati nazzjonalisti mill-faxxa estremista li sejħu lilhom infushom bħala Blue Heroes ħarġu qatt bla ħabel kontra it-tmexxija ta' Delija. B'dawn kienu sfiduċjaw fl-għada tal-grupp parlamentari u dawn id-deputati marru ant il-President biex iqaxtuh minn postu. Ftit wara One News kien żvela kif Bernard Grech u dak iż-żmien id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi kienu iltaqgħu bil-moħbi fi stabilment tax-xorb f'Taslima. Fit-telli għal-kap apparti li ħarġet id-dikjarazzjoni pubblika li jistħijajt li hu Malti kien żvelat ukoll kif Grech kellu storja twila ta' taxxa mhux imħallsa biksur tal-liġi. Minkejja li għaddew kważi 5 snin, Bernard Grech kompla iħawwad u jipprova jostor il-mod kif ħallas eluf kbar f'taxxa dovuti f'daqqa billi anka involva lil-ibnu li għandu età tenera. Fis-26 ta' Marzu tal-2022, il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech ġarrab l-ar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta Sovrana kif tilef maġġoranza ta' 40,000 vot. F'dik il-kampanja elettorali kien ħareġ b'mod ċar it-taħwit tal-Partit Nazzjonalista inkluż bi programm elettorali mimli żbalji tant li kien hemm bosta verżjonijiet tiegħu. Wara dan ir-riżultat, Grech kien insista li jżomm postu bħala kap nazzjonalista. Grech tellaq waħdu f'elezzjoni għal kap wara l-elezzjoni ġenerali b'aktar minn 28% tal-kunsillieri nazzjonalisti ma tawx il-fiduċja tagħhom. Riżultat intern li wkoll spiċċa juri il-firda persistenti fil-Partit Nazzjonalista avolja Grech kien jgħid mod ieħor. Episodju ieħor li wera il-firda fil-Partit Nazzjonalista kien il-fatt li sentejlu ma tħallix jidħol fil-gasin tiegħu stess fil-Ħamrun waqt il-festa ta' San Gaetano u kellu jaqsam it-triq biex jidħol f'każin ieħor u joqgħod ixejjer lin-nies mill-gallerija tiegħu. Marka oħra li żgur se tibqa' dejjiema tal-5 snin ta' Bernard Grech dik li l-Partit Nazzjonalista baqgħet ma ppubblika r-rapporti finanzjarji tiegħu sa mill-2021 biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Hawnhekk Bernard Grech ġab skuża wara l-oħra bl-awditur b'dawn baqgħu qatt ma ġew ippubblikati. Sansitra taħt it-tmexxija ta' Grech baqgħet tippersisti il-problema finanzjarja li għandu il-Partit Nazzjonalista b'dejn multimiljonarju. Riċentament, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello għalli d-dejn tal-partit ilaħħaq 32 miljun euro, l-istess ammont li kien semma Bernard Grech f'April tal-2022 meta kien qed itellaq waħdu għal kap nazzjonalista. Intom għandkom ċifra kemm taħsbu li 32.5. Kemm? 32.5 kif kien iddikjara l-kap. Għanna 32 miljun euro dejn. Dik hija ir-realtà illi għandna qudiemna. Bernard Grech reżenja fl-10 ta' Ġunju li għadda, kważi 3 xhur ilu, dan wara li fl-aħħar ta' Mejju kien hemm diċeriji fih dan il-Partit Nazzjonalista li Grech se jirreżenja u mbagħad ħareġ jgħid li mhuwiex minnu. Ftit jiem wara, propjament fl-10 ta' Ġunju, is-sit one.com.mt ħabbar b'mod esklusiv li Bernard Grech se jirreżenja minn kap nazzjonalista. Imbagħad f'messaġġ fuq l-istazzjon televiżiv tal-partit f'nofsinhar, Grech ħabbar dak li kien tħabbar minn One News.